Kien irrapportat li qassi Sinawċin ilmentaw mal-Vatikan għax l-isqof ta' Għawdex Mario Grek maħax passi kontra saċerdot l-instabħati ta' abbuż fuq minorenni. Skont rapport fil-Malta Today, jirriżulta li l-qassis Minnadur bl-isem ta' Dominic Camilleri madux iqaddes fi knejjes pubbliċi, iżda xorta waħda għadu jagħmel dan fil-privat. Jingħad li dan ifisser li Grek ma segwix digriet li iktar minn 2.5 ilu ħareġ il-Vatikan biex dan il-qassis ikun imkeċċi. Ftit sigħat wara li kienet ippubblikata din l-aħbar, One News prova jieħu r-reazzjoni tal-isqof innifsu li min-naħa tiegħu ma xtaqx jikkummenta. Għallinna biex inkunu attenti xi ngħidu ma nimxux wara l-iżbalji ta' ħaddieħor. Mistoqsi jekk din id-dikjarazzjoni kienx tfisser li allura ħapassi għall kuntrarju ta' dak ir-rappurtat, b'ton xi ftit irrabjat qalilna biss li ma kien se jgħidilna xejn. Intant il-Malta Today kwotat sorsi li jgħidu kif il-waqt li l-isqof Grek m'għandux problemi jieħu passi kontra qassisin oħra dwar dan il-każ qed jagħżel li jibqa' passiv. Il-Kurja ta' Għawdex qalet li ma tistax tikkummenta dwar każi individwali u dan minħabba raġunijiet konfidenzjali. Żidet tgħid li kull każ tal-legat abbuż ikun trattat skont is-sitwazzjoni u dan biex ikunu protetti l-partijiet involuti. L-Arċisqof tad-Djoċesi ta' Malta Charles Scicluna li sal-2012 serva wkoll bħala prosekutur tal-Vatikan dwar każi ta' abbuż qal li ma rridx jikkummenta fuq dan il-każ għaliex id-Djoċesi ta' Għawdex hija waħda separata.